Għadem postijiet ta' xogħol li ma jissodisfawx il-bżonnijiet tal-għalliema. Sqarret dan l-MUT kif din il-ġimgħa tibda sena skolastika ġdida. Biljonien tesprimi tħassib dwar l-ambjent li qed jaħdmu fih ċertu għalliema u LSIs. Fost numru ta' proposti sabiex jitjieb is-settur edukattiv u l-kundizzjonijiet tal-edukaturi, l-MUT qed tkompli twassal il-messaġġ tagħha kif għamlet matul l-aħħar snin. U dwar l-ambjent tax-xogħol l-MUT saħqet fuq il-bżonn li jkun hemm arja kkundizzjonata u manutenzjoni kif suppost. Saħqet li għandu bżonn jiġi provdut kopertura tal-assigurazzjoni għall-għalliema, palma jiġri f'diversi entitajiet pubbliċi u privati oħra. Rimarkat ukoll fuq l-ironija li edukatur li huwa impjegat mal-istat jiġi intaxxat brota ola meta jagħti servizz lil mezzek l-Università, l-MCAST, l-ITS jew l-IFE meta mqabbel ma' edukatur li hu impjegat ma' skola tal-Knisja jew indipendenti. Tant li l-MUT qed titlob li din is-sitwazzjoni tiġi riveduta. Iż-żieda fil-popolazzjoni hija ta' tħassib għal diversi. Bl-MUT tipproponi li għandu jkun ikkummissjonat studju li jevalwa l-effett tal-preżenza u l-ammont tal-istudenti barranin fl-iskejjel tagħna. Dan qed iħalli effett fuq l-użu u l-iżvilupp tal-lingwa, differenzi kulturali u differenzi fl-edukazzjoni, kif ukoll pressjoni fuq l-edukaturi minħabba diversi problemi li jirriżultaw minn din is-sitwazzjoni. Proposta oħra titratta l-fatt li l-iskejjel jew l-istituzzjonijiet edukattivi ġodda m'għandhomx jinbnew barra miż-żona tal-iżvilupp. L-MUT qed tisħaq kif is-settur tal-edukazzjoni għandu jkun ta' eżempju u jħares il-ftit art rurali jew mhux żviluppata li fadal fil-gżejjer tagħna.